Nicolette Gershon qatlet b'diversi daqqiet ta' sikina fuqha. Skont dettalji li ħarġu fil-beraħ wara li tlieta filgħodu tlestit l-awtopsja fuq il-katavru tagħha. Il-mara ta' 48 sena nstabet bla ħajja wiċċ għal fuq fl-appartament tagħha fi Swatar, fil-limiti ta' Birkirkara, fis-satra tal-lejl bejn il-ħadd u t-tnejn. Jien qatlet ftit sigħat qabel allegatament mill-eks sieħeb tagħha, l-Irlandiż Edward William Johnston, li f'konfront mal-pulizija f'Pacheville ammetta r-reat u tad-dettalji tal-post fejn seħħ. Ir-raġel spiċċa jinqatel wara li ma rridx iċedi u jitlaq minn idu dik li deret arma tan-nar waqt li għedet u prova jaggredixxi l-uffiċjali li ċirkundawh. Mill-awtopsja tal-Irlandiż ta' 50 sena nnifsu ġie konkluż li hu ntlaqat minn 3 tiri f'sidru li kienu fatali. Ġie rapportat li minn filmati li ttieħdu mill-bodycams tal-pulizija fuq il-post f'San Ġiljan, l-aħħar kliem ta' Johnston qabel tal-assalt tal fuq wieħed mill-uffiċjali li kienu kostretti jiftħu n-nar fuqu kienu "Intom lesti għax jien lest". F'dak il-ħin l-arma li kien qed jipponta lejn rasu stess immira lejn il-pulizija, wara rriżulta li l-oġġett fidu kien replika propju ta' arma tan-nar. Waqt li nata l-ewwel għajnuna minn tim mediku fuq il-post, Johnston miet fl-isptar Mater Dei fejn ittieħed b'ambulanza. Fil-waqt li għadu mhux magħruf kif ir-raġel kiseb aċċess għall-appartament ta' Gershi fi triq Maestro Giuseppe Busuttil jew kemm dam ġewwa qabel seħħ id-delitt, jirriżulta li hu telaq minn Birkirkara lejn il-lukanda Hilton f'San Ġiljan fejn għeddet lill-impjegat billi qallu ġib li birra jew nisparalek. Skont it-Times, sorsi qrib l-investigazzjoni qalu li hu daħal fil-lukanda l-ħabta tal-11 ta' filgħaxija u tilab lill-impjegat wara l-bar biex jagħmillu jixrob. L-impjegat qal lil Johnston li l-bar kien magħluq iżda li kienu se jiċċekkjaw ma' kollegi oħrajn jekk dan huwiex possibbli. Meta l-barman reġa' lura, Johnston ħareġ il-pistola finta u weddu biha kien f'dan il-mument li sejħet il-pulizija. Min rapporti wkoll internazzjonali wara li seħħ dan il-każ jidher li dan ma kienx l-ewwel konfront ta' Johnston mal-pulizija. Il-familja tal-vittma qalet ukoll lit-Times li kien ftaħar magħha li kien involut f'teddida ta' bomba fi Glasgow fl-2012.